Il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kellha tiġi posposta għal seduta oħra wara li ħadd mix-xhieda ma tfaċċa. Suppost kellhom jagħtu x-xhieda tagħhom 9 persuni fuq talba tal-prosekuzzjoni, madankollu s-seduta kellha tiġi posposta għal finijiet ta' ġbir ta' iktar evidenza. Madankollu fis-seduta l-Ispettur Kit Arnold li qed imexxi l-prosekuzzjoni preżenta l-lista ta' xhieda li mistennija jidhru l-qorti nhar il-ħamis meta tkompli l-kumpilazzjoni. Il-proċess huwa dwar it-tliet akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia, Alfred De Giorgio, Vince Muscat u George De Giorgio. L-evidenza qed tinġabar quddiem il-Maġistrat Claire Suffrage Zammit. Peress li l-irġiel qed jiġu akkużati wkoll li huma reċedivi fil-qorti ġew preżentati sentenzi passati tal-qorti li jikkonfermaw li tal-anqas George De Giorgio u Vince Muscat huma reċedivi. Sa dan it-tant qabel intemmet is-seduta, il-qorti appuntat ukoll persuni biex jitraduċu xi dokumenti marbuta mal-proċess tal-qorti.